il-Prasepju ħaj f'Ħallija, prasepju li fih qed jieħdu sem 55 persuna, l-iżgħar persuna tarbija ta' 3 xhur fil-Parti ta' Ġesu u l-akbar anzjan ta' 70 sena. F'dan il-prasepju l-Madonna u San Giuseppe huma l-omm u l-missier ta' tarbija stess, l-ewwel darba li qed jieħdu sem fil-prasepju. Kanna l-Mamudija u avvaċinana President Joe Portelli u ħajjarna ovvjament biex noqogħdu l-ewwel darba ġew prasepju ħaj. F'dan il-prasepju hawn minn kollox, min jaħmil ħobs, min jistat, min fejn il-maxtura u aktar. Aħna tkellimna ma' wħud minn dawn it-tfal. Titir ħafna sabiħa u l-mod kif kulħadd jaħdem flimkien inħobba ħafna. In-nanna kienet qalt li kienu jagħmlu l-prasepju ħaj u xtaqt nara kif tħossok. Għax ikun sabiħ. Għax tal-mużew bdew jgħidu bdew jħarruna u saqsejt il-mama qalt lifa. Ġili naqraw dan iż-żmien ġo xi ktieb u tħajjarna nagħmlu bħalhom. Illi nieħu sem 8 snin u pjaċir ħafna nieħu hawnhekk li anka naqta' żmien mal-ħbieb u ngħixu l-esperjenza sabiħa ħafna. Sabiħ, prasepju sabiħ u nipparteċipaw aħna fih ukoll. Il-prasepju ħaj ta' Ħallija is-soltu jsir fit-triq, iżda l-ewwel darba f'10 snin qiegħed isir fil-ġnien tal-każin ta' San Andrea. Dis-sena hemm kollox ġdid tista' tgħid għax is-soltu kienu nagħmlu fit-triq Sant'Andrea d-darba tħanna fis-sadi tal-każin qed nużaw il-bitħa u Sant'Andrea il-ġnien. Il-prasepju ħaj sa jkun miftuħ fil-weekend li ġej u anke ta' wara.